F'Marsa Xlok ġie installat outdoor gym ġdid fi Ġnien il-Familja b'finanzjament mill-iskema ta' finanzjament tal-proġetti kapitali mmexxija mid-Direttorat tal-Gvern Lokali fih dan is-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli Alison Zarafa Ċivelli, is-Sindku ta' Marsa Xlok Stephen Grek u membri mill-istess Kunsill Lokali. Fl-inawgurazzjoni ntqal li dan il-ġim se jkun jista' jintuża mill-pubbliku kif ukoll minn dawk li jfrekwentaw il-klassijiet ta' eżerċizzju fiżiku li organizza blaħlas l-istess Kunsill Lokali. Is-Segretarju Parlamentari spjegat li l-Kunsilli għandhom irwol importanti fil-benesseri tar-residenti tagħhom waqt li l-Gvern qed iħalli f'idejhom biex joħorġu bl-idejat tagħhom għax żgur jafu aħjar il-ħtiġijiet tal-lokal u tar-residenti. Proġetti bħal dawn f'Marsa Xlok ikomplu jagħtu x-xhieda ta' kemm il-Gvern qiegħed jikkommetti ruħu sabiex ikompli jagħti ħajja aħjar il-familji Maltin u Għawċin għaliex proġetti ta' spazji miftuħa u spazji ħodor jagħtu id-dritt lir-residenti u l-familji kollha jgħixu ħajja sana u b'saħħitha. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Marsa Xlok Stephen Grek qal li l-Kunsill Lokali kien ilu jħoss il-bżonn li jkun hemm spazju ta' dan it-tip f'Marsa Xlok, dan minħabba li dan il-ġnien jintuża mir-residenti bħala post tal-eżerċizzji fiżiċi.